Il-kandidat nazjonalista Graham Bencini kompla fuq il-messaġġ tal-kap nazjonalista li mhux kburi li hu Malti. Bħall-kap nazjonalista Graham Bencini għadu mhux kburi li hu Malti. Flimkien ngħidu nkunu kburi ngħidu li aħna Maltin. F'messaġġ li għadda fl-istess attività, id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina stqarr li Malta għandha bżonn gvern nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Għandna bżonn li f'dan il-pajjiż nhar is-Sibt li ġej ikollna gvern ġdid immexxi lil dan il-pajjiż. Għandna bżonn li tingħata l-fiduċja lill-Partit Nazzjonalista jifforma gvern immexxi minn Bernard Grech bħala Prim Ministru. Il-kandidat nazjonalista u president tal-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista Mark Anthony Sammut ukoll kompla ma sieħbu ta' Repubblika u stqarr kif il-Partit Nazzjonalista huwa l-unika triq għal pajjiżna. We are the only way forward. Huwa saħansitra spiċċa jtenni li ma tridx tagħmel ħafna biex tkun aħjar minn gvern Laburista. U mhux ħanejdilkom laqqas illi ħankun aħjar mill-Labour, għax ma tridx ħafna biex tkun aħjar mill-Labour. Il-kandidata Eve Borge Bonello ukoll fakret f'meta marret tipprotesta fuq l-adba tal-kwartieri tal-Partit Laburista u tenniet kif warajha kellha lill-Partit Nazzjonalista. Saħħan sitra morna qudiem il-kwartieri tal-Partit Laburista u ma bżajniex għax kellna l-Partit Nazzjonalista warajna u għax kellna l-Partit Nazzjonalista warajna kellna s-sowa u aħna nafu li s-sowa jirbaħ żgur.